Qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali, il-Partit Nazzjonalista kien wiegħed lil dawk li qelgħu sa massimu ta' 60,000 euro illi bih fil-gvern kien ser naqsilhom it-taxxa minn 35% għal 25%. Ftit wara li rebaħ l-elezzjoni ġenerali Lorenz Gonz qal li din il-proposta kienet ser tkun qed tiddaħħal fl-ewwel budget ta' dan il-gvern lura f'Novembru tas-sena 2008 għaliex tali proposta kienet ser tkabbar l-ekonomija. Madankollu għal budget wara li ieħor il-Prim Ministru baqa' jinsisti li ma setax iżomma din il-wegħda minħabba l-kriżi finanzjarja internazzjonali. Fl-aħħar budget ta' qabel l-elezzjoni ġenerali il-Ministru Tonio Fenech iżda ħabbar li ser jibda jwettaq din il-wegħda elettorali fuq medda ta' 3 snin. Fil-budget il-Ministru tal-Finanzi ħabbar li l-wegħda li saret fl-2008 ser titwettaq fuq perjodu ta' 3 snin sas-sena 2015. Tonio Fenech qal li fit-3 snin li ġejjin il-Gvern ser wessa tax bands tal-komputazzjoni singoli konġunti u ġenituri biex jidħul sa massimu ta' 60,000 euro jiġi ntaxxat kif ġej. Sas-sena 2013 ir-rata ta' taxxa tinżel għal 32%. Fis-sena 2014 din imbagħad tinżel għal 29%, ħalli imbagħad fis-sena 2015 ir-rata ta' taxxa għal dawn tinżel għal 25%. Bekk il-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech qal li persuna li taqla medja ta' 45,000 euro fl-2013 ser tifranka 500 euro, fl-2014 ser tifranka 1,000 euro u fl-2015 ser tifranka 1,500 euro. Minnaħa l-oħra persuna li taqla 60,000 euro jew aktar fl-2013 ser tifranka 1,200 euro, fl-2014 ser tifranka 2,400 euro u fis-sena 2015 ser tifranka 3,600 euro. Il-Ministru Tonio Fenech ma qalx iżda li kieku din il-wegħda elettorali nżammet sa mill-bidu ta' din il-leġislatura kif kien imwiegħed persuna li taqla 45,000 euro tiġa frankat 6,000 euro, fil-waqt li persuna li taqla 60,000 euro jew aktar kienet tifranka 14,000 euro.